3 persuni oħra tilfu ħajjithom f'pajjiżna kaġun tal-coronavirus. Il-vittmi jkunu żewġ tirġiel u mara. L-ewwel żewġ każi kienu rġiel ta' 83 u 90 sena. It-tnejn li huma kienu konfermati pożittiv għal COVID-19 fl-24 ta' Novembru u tnejn mietu it-tlieta fl-Star Mater Dei. It-tielet każ, mara ta' 90 sena, kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fit-23 ta' Novembru u mietet it-tlieta fl-Star Mater Dei. B'dawn l-aħħar 3 imwiet in-numru ta' vittmi tal-coronavirus f'pajjiżna issa tela għal 160. Sa dan it-tant 79 persuna kienu infettati bil-virus fl-aħħar 24 siegħa. Skont ċifri maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa u pubblikati fuq il-paġna ta' Facebook, 79 persuna oħra fiequ matul l-istess żmien. Meta wieħed iqis dawn il-każi u l-persuni tilfu ħajjithom fl-aħħar sigħat, in-numru ta' każi attivi jibqgħu taħt l-2000, preċiżament 1902. Fil-każi li kienu rrappurtati it-tnejn, 18 minnhom kienu qraba ta' persuni li kienu nstabu pożittivi, 5 oħra f'kuntatt ma' persuni fuq il-post tax-xogħol u 3 li kellhom kuntatt dirett ma' każi li kienu konfermati pożittivi. L-14 il-każ ieħor mhux magħruf minn fejn setgħu ħadu l-virus. Il-total ta' każi ta' persuni li ħadu l-virus minn Marzu l-għawnu ta' 10,995. Biċ-ċifri li tħabbru fl-aħħar sigħat in-numru totali ta' persuni li fiequ issa hu ta' 8,720.